It-Tnejn fil-ħodu kompla jinstema l-każ fil-konfront ta' Dun Ġużepp Sultana ta' 84 sena u Dun Ġuzepp Cini ta' 71 sena li huma mixlija b'abbuż sesswali u stupru ta' ABBATI. Quddiem il-Qorti ta' Għawdex preseduta mill-Maġistrat Monica Vella illum xhedu ħames persuni fil-konfront tal-qassisin fosthom anke l-Isqof ta' Għawdex Monsinjur Anton Teuma. Fil-Qorti il-Maġistrat rad kif tresqu biżejjed provi biex iż-żewġ qassisin jitpoġġew taħt att ta' akkuża. Is-seduta bdiet għal ħabta tal-10 nofs kienet titratta il-każ ta' Dun Ġużepp Sultana. L-ewwel persuna li tela fuq il-pedana tax-xhieda kien Monsinjur Ewkarist Sultana li bejn l-1973 u l-2004 serva ta' arċipret fil-Bażilika tax-Xara. Dun Ġuzepp Cini huwa għamet lill-vittma. U tenna li ma jiftakarx jekk kien xabbati fi żmienu. Hawnhekk huwa saħaq kif nhar taħat fil-quddiesa tal-kantata jiġifieri dik ta' 8:30 sa filgħodu. Fis-sagristija tax-xara kien ikun hemm madwar 50 persuna, inkluż abbatini, qassisin, ġenituri tal-abbatini u anke nies biex iqerru. It-tieni persuna li xhed kien il-kap tas-Safeguarding Commission tal-Knisja, Andrew Azzopardi. Mistoqsim il-prosekuzzjoni dwar il-laqgħa tiegħu mal-vittma Azzopardi qal kif f'Awwissu tas-sena l-oħra rċieva telefonata minn għandu. U minn hawnhekk iltaqgħu. U l-vittma rrakkontalu dak li allegatament ġralu meta kellu biss 8 u 9 snin. Azzopardi rrakkonta d-deskrizzjoni li taħ il-vittma dwar kif allegatament abbużah Dun Ġuzepp Sultana fosthom fil-kamra tal-qrar u anke fis-sala tal-kapitlu. Fix-xhieda tiegħu Andrew Azzopardi tenna li l-vittma ma ridx imexxi r-rapport ant il-pulizija u li huwa kien informa lill-Isqof Mario Grech illum kardinal u lill-Isqof preżenti Dun Anton Teuma biex l-akkużati ma jibqgħux iqazzu. L-Isqof ta' Għawdex Anton Teuma qal kif xi sena u nofs ilu il-ġenituri tal-vittma li dakinhar ma kinux jafu bl-allegat abbużi talbuh biex jgħin lil-binhom dwar problemi oħra. L-Isqof Teuma taħ ġurament xed li f'waħda mis-sessjonijiet il-vittma kien qallu Dun Anton jinġejt abbużat. Minn hawn u baqa' jsegwi l-każ sakemm il-vittma żvela miegħu l-ismijiet tal-qassisin. Bħala rajt ta' Djoċesi Teuma qal li huwa kellu kuntatt mas-saċerdoti għax apparti li huma sħabu fis-saċerdozju u huwa wkoll missierhom. Fuq il-pedana tax-xhieda tela' Father Dominic Sultana li spjega li miegħu il-vittma fetaħ qalbu fuq abbuż iżda kien kostrett jgħidlu li peress li ma kienux fiqrara waqfu u spjegalu biex imur ant il-Pulizija jew is-Safeguarding Commission. Huwa taħ il-kuntatt ta' Andrew Azzopardi u fehmu biex joħroġ fil-pubbliku. Fil-jum li l-vittma għamel ir-rapport ma' Azzopardi, Dun Dominic ħallih jgħidlu l-ismijiet. Hawnhekk iddikjara li bħala persuna li jaf mill-qrib lill-imputati qal li qatt ma ra għajn ħażina minnhom. Xhed ukoll Monsinjur Kan Refalo, l-arċipret tax-xara, li deskriva kif inhi s-sagristija. Mistoqsi dwar il-kamra tal-qrar li fiha kien isseħħ allegatament abbuż l-arċipret qal li kienet tintuża għaċ-ċempil u mhux għall-qrar. Dwar is-sala tal-kapitlu li wkoll ġie allegat li seħħ abbuż fiha qal li din tintuża b'mod rari, jekk eżempju jiġi l-isqof jew festi oħra għax hemm affarijiet prezzjużi fiha. Dwar l-aċċess għal din is-sala qal li għandu ċwieva talja biss is-sagristan. Wara din ix-xhieda daħal fl-awla Dun Ġuzepp Cini fejn intlaħaq ftehim biex l-ewwel xhieda ta' Monsinjur Karis Sultana, Dun Dominic Sultana u Monsinjur Karm Refalo tibqa' tgħod għal din is-seduta wkoll. Fuq il-pedana tax-xhieda Andrew Azzopardi saħaq kif meta kienet jiġi investigat Cini qallu li l-vittma qatt ma taħlu id-dar iżda ġieli ddaħħal tfal oħra u vera kienet jhom fl-ixkun luminata u anke flus. Warajh reġa' xhed l-Isqof Teuma fejn ħareġ kif messaġġ li hu kien bagħat lil Dun Dominic Sultana kien qallu kif il-vittma kien jgħawweġ il-fatti. Intant fiż-żewġ seduti l-avukat difensura Anġel Formosa talbet għal ħersin mill-arrest. Talba li ma sabiġ oġġezzjoni minant il-prosekuzzjoni. Għal dan, il-Maġistrat qalet li din it-talba trid tiddeċidja l-Avukat Ġenerali wara li jitressaq rikors. Għalhekk il-qassisin baqgħu jinżammu taħt arrest fil-ħabs ta' Qordin.